Fil-bidu ta' snin 80, Chris Cassar u DJ Godwin De Bono kienu iffurmaw il-grupp Extend, band ispirata minn isem ta' Iron Mangeri, illi kien post fil-viċin fejn kienu jiltaqgħu. Wara ġimgħat ta' provi, il-band iddeċidiet li tirrekordja ftit mill-materjal illi għamlu, Vince Fabri u Charlie Dalli bħala vocals u Eric Calleja bħala backing vocals. Net News tkellem ma' Charles Dalli u Eric Calleja fejn fissru kif beda il-vjaġġ mużikali tagħhom. Da kien hemm Godwin De Bono li kellu ħabib tiegħu Chris, kien drummer, kien ma xi band ieħor ma baqgħux, u kellem il-Godwin għallu trid niffurmaw band u Godwin kellu post fej seta' ikun available li nagħmlu rehearsals u Godwin kien ħabib tiegħi. Sorry, biżbiċċa. Chris kellu tfajla jisimha Sandra. Abada minn xara, għalla inti tiġi doq miegħi bil-fors. U bdiet doq is-synthesizer. Kompli. Konġi għalija ta' xorta, Sandra. Għalli aħna ħanabdu band, għalli naf li doq il-gitarra, għalli kon ma band ieħor, għalli tiġi tipprova ma natlika, ma bil-qat kollha. Meta konna nintaqgħu biex nirrehearsjaw, il-post fejn konna nirrehearsjaw kien viċin ħafna. F'kantu niramjaw fil-fatt, ma' Iron Mangeri, jismu Extend Supplies, jgħat bej San Ġiljano ta' Sliema. U meta konna niftehmu, nikomunikaw ngħidu isma' meta nintaqgħu il-ħamis ħandoqqu xi ftit, ejwa fejn ħanintaqgħu, mhux ħidej l-Extend. U baqgħet u meta ġejna bżonn biex insibu l-isem tal-band, donna fuq xogħol mhux Extend. L-ewwel spettaklu ta' l-Extend kien fil-kumpless tal-Hamrun Boy Scouts f'Settembru tal-1984 fejn wara ġew mistiedna jidhru fil-programm popolari ta' dak iż-żmien Arsella u mill-ewwel laqtu qalb l-udjenza bid-dera friska u l-istil oriġinali tagħhom. Extend issa qalqu 40 sena. 40 sena fejn fihom ħarġu kanzonetti ferm popolari mal-Maltin fosthom dawk ta' żmien il-miliet. Barra l-istil tal-mużika kellna apparenza daqsxejn differenti milli kienet qiegħda tidher, ovvjament dejjem hawn Malta nkunu ispirati minn xi ħaġa li tkun qed tiġri barra, imma l-importanti aħna dejjem li l-udjenzi tagħna konna nżommuhom ferħanin. L-ewwel gig tiftakar żgur għax konna l-band tagħna u l-band ta' Tony u kien hemm xi solisti wkoll u n-nies kienu daħlu ħafna f'dan il-kunċert, ħadu pjaċir ġifieri, sija bina, sija bihom u sija bli kien hemm. Imma kienet memorabbli għax kienet l-ewwel esperjenza tagħna u speċi flimkien quddiem in-nies. Għalkemm għaddew 40 sena huma insistew li mhux se jifqu għaliex il-mużika tfisser kollox, tantu hekk li nedew album ġdid li żgur se jolqot lil bosta l-iktar dawk li jiftakru l-aqwa snin ta' dan il-grupp.